Din hija intervista oħra minn din is-sensiela li d-Dipartiment tal-Malti qiegħed jagħmel ma' Maltin li ma baqgħux jgħixu hawn Malta imma li żammew il-kuntatt tagħhom ma' pajjiżhom u ma' konċittadini oħrajn mhux biss minn aspett personali ma anke permezz tax-xogħol tagħhom li jinkludi xi forma jew oħra ta' kitba. Illum 12 ta' Lulju 2023 qed niltaqgħu ma' Lawrence Dimek. Lawrence, l-ewwel nett grazzi ħafna tal-li aċċettajt illi tiġi intervistat minni. Xtaqt insaqsik kemm ilek nieqes minn Malta inti? Jiena tlaqt minn Malta meta kelli 18 sena in 1954. Jiġifieri kważi 65 years ago. A long time, ma bqajt nżomm il-kultura, insomma, fix-xogħol li dejjem kelli konnessjoni ma' Malta, allura bqajt dejjem. Għadek kemm għattilna, imma bqajt inżomm il-kultura. Spjegana xi trid tgħid biha din. Well, jiena meta ngħid il-kultura, ġifieri għalkemm jiena żewġt ma' mara Maltija ma kellha biss 11 sena meta ġew l-Awstralja, imma huma l-familja wkoll żammew il-kultura fis-sens li kienu jitkellmu bil-Malti, jiklu Malti, baqgħu jżommu dik it-tradizzjonijiet Maltin ngħidilhom jiena. Tilfu ftit mill-irsim Malti tfal tas-second ġenerazzjoni, imma xorta baqgħu konnessi mal-lingwa Maltija, mhux li jitkellmu continuously jew x'ismu, imma jifhmu bil-Malti u is-sitwazzjonijiet kollha li għandhom x'aqsmu mal-lingwa l-iktar ħaġa diffiċli biex iżommu second ġenerazzjoni. U ħafna jiena nagħti l-eżempju tal-familja tiegħi. Peress il-mara tiegħi ġiet hawnhekk meta kienet żgħira, allura meta nitkellmu jiena u l-mara ma nitkellmux bil-Malti kurrenti, kif qed inkellem lilek issa, nitkellmu biċċa Malti u anke miegħek nitkellem biċċa Malti u biċċa bl-Ingliż. Miegħek iktar noqgħod attent li nitkellem, imma mal-mara iktar nfajru bl-Ingliż milli bil-Malti. Il-Mara titkellem ta' bil-Malti mhux ħaġa. Imma x'rid ngħidlek, allura t-tfal ma jisimgħux il-Malti kurrent, jisimgħu ma sajjalli xi ħaġa xbejniet, pastizzi, imma ma jitkellmux kurrent, għax ma jisimgħux il-Malti kurrent, jisimgħu il-Malti mfarrak. U dik waħda mill-problema li għandna bejnietna, ġifieri, fil-familja tiegħi u naħseb ħafna familji oħra. Semmejt il-lingwa u parentesi, tkellem kif tħossok komdu mhux għax qed titkellem miegħi tipprova tagħmel sforz tinkwetax, dawn huma affett naturali wara kollox ilek nieqes daqstant. Semmejt il-lingwa. Issa dik il-ħaġa li l-aktar li bniedem tiġi f'moħħu veru meta nitkellmu dwar il-kultura. U l-identità. U l-identità, proset. Barra l-lingwa, għaliex il-lingwa mhux inti biss issemmija, issa l-iktar ħaġa li hemm mal-qalb dak li jkun. Barra l-lingwa hemm forom oħrajn u semmejt l-ikel ukoll parti importanti mill-kultura, l-pastizzi u l-ġbejniet pereżempju. Barra l-lingwa u l-ikel, hemm aspetti oħrajn kulturali illi b'xi mod inti, il-familja tiegħek, il-komunità Maltija hemmhekk żammejtu? Għaliex imbagħad inti tibqa' iżomm it-tradizzjonijiet. Pereżempju hekk organizzajna tim tal-futbol, semmejnieh Eagles pereżempju, hekk għamilna stadium, semmejnieh Melita Stadium.
iżżomm dak il-link ma' pajjiżek, allura taqpa mhux ġast il-lingwa, u mbagħad tarġa' aħna peress li ġejna fi żmien meta hekk kien hawn ħafna discrimination u anti-migrant feeling fl-Awstralja, bħalma jiġrilkom Malta issa intom, hawnhekk meta ġejna l-Awstralja aħna kulħadd kien jgħidlek you're a wog, go home, għalfejn ġejtu hawn qed taħdulna x-xogħol. Jiġifieri we needed to use a crutch. Ridna, allura x'għamilna? Kienna norganizzaw il-laqdiet Maltin. So issa meta organizzajna laqdiet Maltin, żammejna pereżempju mbagħad għamilna l-banda Maltija, mbagħad għamilna iċ-ċelebrazzjonijiet hekk kienu 8 ta' Settembru żammejniha, kien hemm xi avvenimenti oħra importanti fl-istorja żammejnihom ukoll, u t-tfal sakemm ikunu żgħar, sakemm ikunu forsi up to the age of 13-14, tista' tiddominahom, fis-sens mhux tiddominahom, tista' toħodhom miegħek. Meta ċertu età mbagħad it's very hard biex tkompli toħodhom, pereżempju biex inkompli noħodhom la Vallet Club jiena on Saturday u mbagħad imorru fejn iridu huma. Imma allura dejjem teqpa' daqsxejn dik il-link, mhux daqsxejn, il-link kienet hemm u żammejniha ħafna bil-laqdiet li organizzajna. Laqdiet kienu importanti ħafna x'kieku inti tiġi u tgħix barra fejn għandna laqdiet titlef ħafna mill-konnessjoni ma' Malta. Lawrence, qed issemmi daw laqdiet. L-ewwel laqdiet għadhom jiffunzjonaw jiġifieri llum il-ġurnata. Ħanajdlek illum il-problema li għandna bl-laqdiet huwa li il-Malta born dejjem qed nixkienu aħna u qed nixkienu bil-ikraħ minn kull ċensiment tal-ieħor noqsu 6,000-7,000 jiġifieri. Għaliex għax nies bħali li ġew fil-50 60 all right? Dawk kellhom kollha għandhom 70-80 sena. They're all dying. Jiena I'm 87, jiġifieri wasalt ukoll fl-aħħar tiegħi. X'rid ngħid? Allura ma baqgħux ġejjin Maltin, il-Maltin minn Malta naqsu inna naħseb 30 sena jekk mhux iktar milli jiġu allura xi ġara? Il-Maltin tal-Awstralja, il-Malta born, they're all over 60, 70. Iż-żgħar nitkellmu xi darba oħra, il-Maltin iż-żgħar diffiċli ħafna, qed insibuha diffiċli ħafna biex nżommuhom. I mean, they're proud to be Maltese, ma rridx ngħid u t-tfal tiegħi kollha jgħidu my father and mother are Maltese, they all love to go to Malta, imma ma tantx nistgħu nżommuhom fil-qalba tal-komunità għaliex daw twildu hawn. M'għandhomx problema bil-lingwa. Ħadd ma se jgħidulhom you're a Dago or you don't look like illum l-Awstralja 1 in 4 huma foreigners anyway. Jiġifieri m'hemmx id-diffikultajiet li kellna aħna minn ġejna hawn. Illum once li titweled hawn u ma titkellimx bil-lingwa u ma titkellimx bl-aċċent kif nitkellmu aħna, you're an Australian, I mean, mux iktar l-Australjani saru foreigners minna, inqelbet l-affari. Intom qed tgħaddu minn dik il-problema Malta illum, kif għaddejna aħna fil-ħamsinijiet. Għax meta ġejna aħna konna nagħmlu rar xogħlijiet, dawk ix-xogħlijiet li ma kinux nidu jagħmlu l-Awstraljani, we were on the fridge, mhux kulħadd għax jiena qatt ma kelli problema, imma the bulk of the Maltese li ġew fl-Ħams għaddew minn dik il-problema, u veru li inti you didn't look, u dak iż-żmien konna Italjani, il-Griegi u l-Europeans, ma tantx kien hawn Asians u kif ġejjin illum. Jiġifieri
if you look bloody Italians and Greek and Maltese, you weren't very much liked. Ġifiri, hemm diffikultajiet anyway. Loren, Illum- ħalli nieħduk lura fi żmien. Meta allura intom kontu għadkom kemm taslu jew għadda ftit żmien imma mhux ħafna, kif qed inti waqqaftu daw laqdiet anka bħala bżonn illi żommu kuntatt mal-pajjiż li ħallejtu warajkom. Meta Because you also, sorry, you needed someone from your own culture, your own, inti anke illum hekk tmur toqgħod Londra, inti tibda tmur toqgħod fejn tmur toqgħod barra, tibda tipprova ssib xi Malti. Jiena niftakar, għall-ewwel kont immur Canberra biex nistudja jew biex għal xi lecture. Kont immur x'imkien u nibda nipprova nara l-Maltin biex nara biex kelmu għax barra minn pajjiżek donnok iktar issir qawwi fil-kultura u you're more proud to be Maltese outside of your own country, issa ma nafx. Ma jiena għaddejt minn dik l-esperjenza. Sorry, ta' Le, anzi, u dan huwa kumment lilna jisej interessana ħafna. Kont qed ngħidlek, ħanieħdok lura fi żmien mela, meta intom kontu għadkom kemm taslu, il-ġenerazzjoni tiegħek, qaqqattu daw laqdiet. Fl-aqwa tagħhom daw laqdiet, x'kienu jkunu l-attivitajiet li kienu jorganizzaw? Kien attivitajiet jiena iktar kont jiena iktar għama football fanatic, ġifieri għamilna tim tal-futbol, imma per eżempju il-funzjonijiet li konna nagħmlu anke to raise money ma kinux konna nagħmlu ballijiet, konna nagħmlu affarijiet oħra. Imma kien hemm għaqdiet oħra u għalna għaqdiet illum, per eżempju għandna il-Maltese Cultural Association, għandek La Valletta Social Center, għandek anke ħafna reliġjoni, ħafna għaqdiet reliġjużi per eżempju, anke tal-mużew hawnhekk fjorexxew u għamlu ħafna. U mbagħad ġew bħal il-Missionary of St. Paul ta' San Giuseppe ngħidilhom jien għax mill-ħamru. Imma x'init ngħidlek, ġifieri u f'dawk iż-żminijiet ukoll is-saċerdoti kellhom ukoll daqsxejn iktar rabta mal-komunità. L-ewwel nies kien hawn ħafna saċerdoti, illum ma baqa' ħadd. Illum diżastru laqas insibu Malti, saċerdot. Abbandonawna wkoll. Imma insomma, imma dak iż-żmien kien hawn is-saċerdoti Maltin. U mbagħad fil-ħamsinijiet iktar għax kienu jiġu mal-immigranti insomma u da. Jiġifieri kellu ħafna influenza s-saċerdoti Maltin u anke llum pereżempju jorganizzaw il-funzjoni ta' 8 ta' Settembru fil-Katedral ta' Sydney, mhux ċajt jiġifieri, mhux xi parroċċa żgħira fil-Katedrala. Ġieli jkollhom 2000 people, jiġifieri qatt dik l-ikbar waħda, jiġifieri l-Maltin ir-reliġjon għadu importanti, speċjalment qed nitkellmu fuq il-Maltin kif għadna qabel il-Malta Born. Ma tantx sara żgħażagħ taf it-8 ta' Settembru il-Knisja ġifieri, imma il-Malta Born għadhom influenzati mir-reliġjon. Lawrence, inti naf li anka involut ħafna fil-kitba. Mhux kitba ta' romanzi jew poeżiji, imma kitba ġurnalistika. Tina ftit informazzjoni fuq il-ħajja tiegħek bħala ġurnalist Malti fl-Awstralja li saħansitra jikteb bil-Malti terġa'. Well, jiena kont iffurmajt l-ewwel ġurnal, mhux l-ewwel ġurnal, kienu ħafna ġurnali, imma The Maltese Herald. Jiena kont l-ewwel editur.
dom ta' 10 snin, editur mbagħad wara dħalt mal-Malta High Commission, u mbagħad daħal li novella u li novella dam another 50 years fil-mod. Jiena dejjem bqajt involved fil-Maltese Herald għax ngħidlek il-verità minn wara l-kwinti jiena kont immexxi mhux immexxi il-kontribuzzjonijiet u kitba u editing u kont nagħmel ħafna l-lavorja kont ma. Ġifieri dan qed nitkellmu il-Maltese Herald bdiet ħanajdek July 19 għax għamilt 1961 u damet kważi 52 u it was an icon, il-Maltese Herald kienet l-ewwel bdejna kull xahar u ma bdejna kull 15 kienet every day, ġifieri da 24 pages every day. Il-ħabib tiegħi li novella għamil ħafna xogħol fuqha, issa mejjed miskin. Ġifieri dal-aħħar u jiena barra minn da kont korrespondent ma' Rediffusion. Kont nagħmel il-kontribuzzjonijiet tiegħi ma' Rediffusion. U mbagħad meta spiċċa Rediffusion x'Under Malta or whatever they call it after that. U kont korrespondent mal-Union Press for a long time, meta ngħid correspondence kont nikteb regolari. Fit-Torxa ġifieri jiena kelli every Sunday for xi 25 years, ġifieri mhux kont nikteb kuljum. U anke fuq it-Times kont nikteb, u mbagħad in-1982 ġejt Malta for a holiday. U b'inċident mort it-Times jien biex inkellem il-ħbib li kelli u offrew li ġob da out of the blue. Kien se jirtira Charles Sabella Mizzi mill-Berqa. U dħalt jien minn floku fil-Berqa. Ġifieri mbagħad għamilt xi sentejn Malta mal-Berqa u t-Times insomma u meta tlaqt jien irriplejsjani Lawrence Grech. Ġifieri kelli daqsxejn ta' konnessjoni ħafna aħjar minni daw kienu, it-tnejn kienu brillanti ħdejja. Charles Sabella Mizzi niftakru għax bis-saħħa tiegħu għax jiena kont għadni nibda ġurnaliżmu u f'daqqa waħda sibt ruħi ma' xi erba' żwiemel hemm fil-Berqa. Konna żmien mingħajr kompetizzjoni ta' ġifieri ħadd kulħadd jibblaġġja ħadd ma jagħmel xejn, imma biex nagħmlu ġiex paġni konna xi ħamsa mhux bħallu. Imma rixxiet, imma I got a lot of experience ma' dawk in-nies u l-Malti improvjajtu ħafna. So that's how I started. U mbagħad meanwhile, ġifieri meta ġejt lura komplejt il-Maltese Herald, komplejna nisviluppawa, mbagħad minn għamilni every fortnight, mbagħad every week. Ġifieri dejjem fil-ġurnaliżmu kont u dal-aħħar il-Maltese Herald spiċċat fit-2013 u dal-aħħar 10 snin bdejna The Voice of the Maltese, which kważi imma kienet online u it was printed as well, imma issa sa neqelbuha kważi totally online anyway. Lawrence, ġifieri ħanara fhimtek sew, inti kont ġejt vaganza, però bqajt għal xi sentejn u rritornajt lejn l-Awstralja, sewwa fim? Ħalli nieħdu din l-istorja interessanti tal-Maltese Herald. Mela bdiet ħarġa kull xahar, u mbagħad ħarġa kull 15. U mbagħad ħarġa kull ġimgħa. Imma kellkom staff full time jew da kollu amor propju? Le, dejjem kellna, jiena dejjem l-ewwel 10 snin full time kont. Sewwa. Jiena mhux għas-sena, jien l-iktar li batejtu, right? Għax jiena ġieli għamilt ġimgħat ma nieħux paga, imma insomma, sakemm tibda. Imma qatt il-Maltese Herald qatt ma kellha iktar minn żewġ persuni li novella u kellu
waħda tgħinu, is-segretarja. Jiena ma kellha ħadd l-ewwel 10 snin, jiġifieri għax ma kienx sakemm taqbad l-advertising u hekk it takes you a long time. Ġifieri li rrid ngħidlek id-differenza ta' kif konna naħdmu Malta mbagħad ġejna l-Awstralja, infatti insomma ma rridx insemmi isma', imma kien ġie wieħed bully minn Malta u rrid jiġi jaħdem mal-Maltese Herald u ġimgħa tgħidha ma xtara qalem. Għalli hawnhekk slavery. Ma aħna aktar konna nagħmluha b'sens ta' patriottiżmu il-Maltese Herald mhux biex nagħmlu l-flus, għax kieku rid nagħmel l-flus jiena kelli fejn mur naħdem mhux se mmur naħdem il-Maltese Herald kif għamlu l-ħbieb tiegħi kollha saru miljonarji. Imma anyway, that's how it is. Lawrence, il-Maltese Herald kienet bl-Ingliż, toħroġ bl-Ingliż? Bil-Malti kien, bil-Malti u bl-Ingliż. Dejjem kienu bilingual. Bilingual, tajjeb. Kienet distribwita mal-Awstralja kollha. Jiġifieri kelkom anka network pjuttost x'naqbad insejjaħlu professjonali ta' kif din il-gazzetta għax aħna nitkellmu jekk ħaddu l-Awstralja kollha għax qegħdin nitkellmu fuq pazzi enormi, le? Inti kellek distribution agents, titlaqilhom 3000 copies u jqasmu lek ma kullum kien. Jew skont kemm kont tipprintja insomma. Hija kienet il-mod spiċċat professional fis-sens taħdem hard, imma you have to compete, so you have to become professional. Jiġifieri intom kellkom sewwa biex ngħidu hekk mix xejn bdejtu din l-avventura sa ċertu punt, hux vera. Jiġifieri kellkom tagħmlu kuntatti biex ngħidu hekk ma' stampaturi, ma' distributuri, ma' aġenziji tar-reklamar. Jiġifieri kien setup professjonali. Minar ma kien esperjenza, għax jiena ma kellix esperjenza, l-esperjenza fil-ġurnalizmu attwali ħatta meta ġejt nagħmel ftit snin Malta. Imma still managerial skills kif tmexxi gazzetta ma tallimtux il-berqa jien, tallimtu with experience insomma, mhux xi espert, imma mbagħad kif qed tajt intu trid by experience, by żballi li tagħmel, you become experienced in what you're doing anyway. Tajjeb. Barra l-Maltese Herald semmejtilna il-kontribut tiegħek fuq Rediffusion eventwalment Xandir Malta, il-gazzetta it-Torċa, fuq xiex kienu jkunu daw l-artikli? Jiena dejjem is-suġġett tiegħi dejjem kien l-immigrazzjoni. Qatt ma dħalt fil-politika, ġifieri, meta kont nikteb fuq it-Torċa fuq il-Maltin fuq fl-Awstralja kont nikteb, ma kontx nikteb. Ma nistaqat minn hawn jiena nikteb fuq il-politika f'Malta, tkun miġnun. Ħafna jagħmluha, imma tkun miġnun għaliex jiena kont nikteb esperjenzi, avvenimenti li jsiru hawn, intervisti ma' Maltin u dejjem kont interessat jien fl-istorja tal-immigrazzjoni. Fis-sens kemm id-batijiet li batew il-Maltin, għax ħafna Malti jaħsbu li aħna ġejna għal xi holiday, kemm batejna fil-bidu u id-batija bdiet mill-mument li tlaqt minn Malta, meta kienu jitfawna fuq xi vapuri ngħidulhom ras buckets jien kienu it takes you 2 months biex tasal l-Awstralja u se jerqu ma jerqux daw il-vapuri. Mhux kulħadd imma kien hemm ħafna każi fejn jiena darba minnhom ktibt artiklu u għadd we should
take these people to court. Dawk in-nies li ddeċidew li jbattuna fuq vapuri bħal Mirs u dawk li jerqu. Anyway, għax rridu jeħelsu minna, all right? Ġejja, mmexxu, nitilqu l-barra, isom qed jagħmlulna pjaċir għax se jbatuna Awstralja. Dejjem kienet interessat. Infatti dal-aħħar kien hemm l-anniversarju ta' 75 years from signing the Assisted Passage Agreement. Okay? Dak il-famuż £10, l-Ingliżi għajtu £10 pom, għawek, tal-pomis, meta kien jiġu ħafna Ingliżi għaw. Imma dakka kellu regolament stritt li inti toqgħod sentej. Ma tistax ġew mitla tiġew kienu joħdulek il-passaport u ma tistax titlaq. Ma tistax titlaq mill-Awstralja, tista' titlaq imma titħallas dak li tek il-Gvern Awstraljan, dak li tek il-Gvern Malti u ġifieri jiena ngħid li 60% tal-immigranti li ġew l-Awstralja kieku ma kellhomx din klawsola kollha kienu jitilqu lura because Australia in the 50s was not a very nice country. Kienu jridu jassimilawk. Allura inti bil-kemm ma rridukx tagħmel issir bin-nemex u jiena kon blond anyway, ma rridux jagħmluni blond, imma x'inrid ngħidlek, once you looked bloody Maltese or Italian, you've had it. Imma ma kienx kienu ħafna xogħol, li kienu ħafna xogħol, ħafna Maltin li ġewwa kienu from rural background, per eżempju, jew kienu daw tax-xogħol ngħidilhom. Kienu jagħmlu ħafna flus għax jaħdmu l-overtime. Jiġru minn post għal ieħor, kienu jbidlu l-fabriki fejn kun hemm l-overtime kulħadd tarhom sejjer. Min mhux bħali jiena qatt ma ħdimt, jiena ħlif xi skrivanija ma ħdimx, ma kontx nagħmel flus jiġifieri, imma that's my choice, u nsertajt u għax rid jiena xtaqt mort naħdem fabrika rid imma anyway ma kellix għalfejn. Għamilt għażliet oħrajn. Lawrence, ġifieri qegħdin nitkellmu li inti bis-sem tiegħek fil-kitba ta' dawn il-rakkonti u rapporti mill-Awstralja fuq it-torċa, fuq Xandir Malta, fuq Rediffusion. Kont qed biex ngħidlek tikteb l-istorja tal-Malti fil-każ tiegħek tal-Malti fl-Awstralja. Incidentalment, kont żammejthom dawn l-scripts Lawrence inti li kont taqra. Għandi xi fals għax qabel kont pasting għaw namilom imma ili żmien ta' ma nafx ma żemmejx rekord recent jiġifieri imma kif qed tgħid int barra da żammejna l-link between l-artikli u dak li konna nikdbu dejjem żammejna l-link u dejjem konna nisħu fuq il-Gvern Malti, don't forget li għandek Malta oħra inti barra għadna sal-lum. Anke l-lum ma tistax daħħalilhom f'rashom di li għandna Malta oħra barra minn Malta, mhux l-Awstralja biss, il-postijiet l-oħra. U diffiċli biex kultant tifhem hekk ma tkunx għaddejt mill-esperjenza, għax hekk pereżempju qatt ma tlaqt minn Malta, qatt ma mort taħdem postijiet oħra. Ma tistax tħoss x'għaddejt minn. U rridu niftakru li fil-ħamsinijiet u fis-sittinijiet anki l-familja Maltija kienet differenti. Meta kont titlaq mid-dar kien a big deal dak iż-żmien. Jiena niftakar meta kienu jitilqu ħuti mit-triq, it-triq kollha kienet tieqaf għax se jitlaq it-tifel ta' Giuseppa l-Awstralja, meta tlaqt jien kont inżel ix-xatt
ma nafx tiftakarhom x'inti da. Il-xeni ta' biki u li kien ikun hemm. Illum dawn affarijiet intesew. Jien niftakarhom għax kelli ħuti li telqu lejn l-Awstralja, ġifieri niftakar ħafna bikki u Jiena esperjenza waħda ta' ma nafx qed noħodlok ħafna ħin. Le, anzi. Jiena esperjenza waħda nagħti. Hija kien ġej l-Awstralja u dak iż-żmien kien carpenter, very good carpenter, u ġew mażulin biex jiġu l-Awstralja biex jaħdmu specific jobs. Anyway, u kien ġej mal-Asturias, forse l-Asturias magħruf Malta. U il-ġurnata da telaq mid-dar bil-biki u triq kollha barra t-tifel ta' Giuseppa u x'ismu. U dan ma doffi Asturias ma daħalx għax kien il-makteb. Ġifieri hija telaq u raġa' ġi lura d-dar. U di dejjem niftakar u ommi tant ridet tagħmel parti x'qalet tifel tiegħi raġa' bdielu ma marx l-Awstralja u miskina l-għada kellu jerġa' jitlaq. Dejjem niftakar il-ġiex battikati li ħadet għax dak iż-żmien il-familji konna ma nafx, jien anke nibda nifhemhom dawn l-affarijiet. Anke meta kont ġurnalista illum pereżempju l-edituri u ħadd ma jiftakarhom dawn l-affarijiet. Ħadd ma jiftakarhom. It's very hard to explain to them what migration was all about in the 50s and the 60s. U mbagħad hemm fattur ieħor il-ġimgħa kont qed nikteb l-ammont ta' flus li bagħtu l-immigranti Maltin lura lejn Malta fis-snin 50s, 60s and 70s kien hemm kalkolu ta' 685 million bagħtu il-Maltin. Da fattur ieħor li ħadd ma jitkellem fuqu Malta kienu jiftaħru kemm qed jieħdu flus mill-Ingilterra bil-agreements li għamlu u li bagħtu l-Maltin kważi kien foreign aid dik mill-pajjiżi. Għax dak iż-żmien il-Maltin kollha kienu pereżempju telqu ir-raġel ta' il-mara, allura baqa' jibgħat il-flus. Aħna tfal pereżempju ħallejna l-omna u missierna allura illum ma dix teżisti tgħaddi, jiġifieri illum ma tantx baqgħu. Illum jinvestu fil-Bank of Valletta mbagħad irid jarqilna l-accounts tal-Bank of Valletta. Imma biżna dak. Le, ma dak kollu importanti għaliex anka għall-ġenerazzjoni żagħżugħa Maltija kif qed tgħid inti dawn huma stejjer li ma jaqrawhomx, ma jafuhomx. Ma dix tiġri. Illum il-ġurnata kif perswas li taf, l-emigrazzjoni Maltija min qiegħed jemigra qed imur ħafna drabi f'pajjiżi tal-Unjoni. U mhux permanent. U mhux permanenti, mhumiex nies illi marru ta' fuqhom senduqhom kif mortu ħafna minnkom. L-istorja tal-immigrazzjoni llum fis-seklu 21 hija differenti ħafna minn tagħhom. Allura dawn l-intervisti huma importanti wkoll anke għal dan il-lat biex dak li jkun jifhem li isma' meta nitkellmu fuq immigrazzjoni hemm emigrazzjonijiet differenti biex ngħidu hekk. Lawrence, inti għax qajjimna l-punt. Aħna l-immigrazzjoni lejn l-Awstralja kienet on a permanent basis. M'intix sejjer għal xarejn, l-ewwel nies kien hemm 2 years. Imma minn ġew dak iż-żmien, mhux illum taqbad ajruplan, bum. Dak iż-żmien minn ġie permanently, mhux biex jiġi lura. Jiġifieri illum min imur l-Ewropa, min imur kollha bl-iskop li wara sentejn 3 snin jiġi Malta jew fil-weekend jinżel Malta. Kif għattintu id-differenza. Differenti ħafna. Lawrence, kurzita aktar minn xejn, fis-snin 60 meta ovvjament it-teknoloġija ma kienx dik li llum. Daw
daw il-kontribuzzjoni tiegħek kif kienu jaslu Malta? X'kont tuża biex Niftakar l-ewwel kien ikollna it-telegrammi bil-posta mostly. all right. U bil-posta mbagħad ftit beta deħel il-posta jiena niftakar jien naf kemm għamilt kemm kont nistenna l-posta ġejja minn Malta biex ikollna xi news fuq għal-Maltese Herald. Nistenna il-postman fil-bib biex jaslu li rapports minn Malta jew il-cuttings minn Malta, kollox bil-posta konna dak iż-żmien. Ġifieri kemm kienet diffiċli. U tarġa li inti you had to retype everything again, mhux bħallum. Ġifieri kien hemm ħafna diffikultajiet. U mbagħad naħseb bdejtu tużaw il-fax iktar il-qudiem u x'hekk jew. Mbagħad fax mbagħad beda ma asnaf. Imma mostly postal għax mbagħad meta beda l-fax beda deħel l-internet ftit. Niftakar domna a bit long il-Maltese Herald biex sieħbi lejn daħħal l-internet għax kien wieħed xeħ bħali u t-teknoloġija iktar iddum biex taqbada. Imma illum faċli ismu, illum nara jien kif il-lesti għadni kemm għaddejt minn Malta taqbad report instantly. Illum il-news is instant. You know. And you don't have to be you don't have to have the Maltese Voice or the Herald għaliex tista' tidħol fit-Times, tista' tidħol u taqra x'ismu. L-importanti u din importanti ħafna li għandna cohort ta' Maltin aħna, all right? Dawk li huma over 60, li huma computer literate. Issa jiena qasnajt li jiena anyway, imma ħafna għal minni dawk they're still depending jew fuq ir-radju li jisimgħu fuq ir-radju. Jew taħroġ il-Maltese Herald u jaqrawha jew toħroġ il-Voice u jixtru the printed copy għax ma they can't go on the internet. U dina diffikultà anke biex nikkonvinċu n-nies. Imma dawk in-nies ħaninsewhom issa dik il-kohort ta' dawk in-nies li issa iktar għandhom bżonn l-għajnuna tagħna milli kellhom bżonn qabel. Barra illum it-teknoloġija left behind a lot of older people. L-ewwel saru xjuħ imsiekel, u mbagħad they had to cope with internet u kulħadd jgħidilhom, hey, have you go online, għandi nisma' ħallum jiena ġieli mmur f'uffiċċju u jgħidli go online. Ngħidlu, hey, hold on, jiena m'għandix computer, do you want me to go and die? Għax m'għandix computer. Kullum kien ta' l-Awstralja tnajt ma nafx jagħmlu Malta. Kulħadd online jibgħat hekk jiġifieri. U jiena argumenta għaliex jiena nagħmilha ma' feet on the ground nagħmilha ma' ħafna Maltin. U nħoss li jħossu huma issa jiena I can get by. Imma ħafna minnhom they don't. Ġifieri still iridu nagħtu kasom il daw in-nies at least for the next 5 to 10 years, għax mbagħad jisparixxew daw in-nies tal-età tiegħi u mbagħad dawk li ġew warajna kulħadd bil-mobile u hekk ngħidilhom jien ngħidilhom illum ma tridux tiġu għand Lordi Dimek biex tistaqsu kif sa taħdu pensjoni jew kif sa tagħmlu passaport. Illum you go on your mobile or you find out. Ġifieri imma baqalna dal-cohort for another 5 to 10 years. You have to look after him. You have to look after them. Lawrence, the Voice illi inti qed li tiġi stampata imma
online ukoll u eventwalment ħatmur online bħalma tiġri f'ħafna gazzetti mad-dinja kollha bażikament ta'. Illum il-ġurnata anke kif qed inti bniedem Malti li huwa computer literate jista' anyway jidħol fil-gazzetti Maltin online, speċi m'għandux bżonn device biex tgħidlu x'qed jiġri Malta. Allura x'inhu r-rol tagħha llum il-ġurnata din il-ħaġa? Li you promote what's happening within the community, which you don't get anywhere else. U tibqa' tagħti l-informazzjoni li pereżempju ma ssibhomx f'gazzetti Maltin. Issawwar l-affarijiet fejn tagħmilha interested. Imma għandek kompetizzjoni immensa, jiġifieri kif konna nitkellem nistax nikkompare, bes inġibu news minn Malta, imma diġà jkun xi 3 or 4, 5 days old, dak mhux ma jkunx ġimgħa old, għandek ħafna kompetizzjonijiet. Però dejjem sort of sibna biżżejjed appoġġ minn ċertu fil-komunità li mhux ħafna I mean, it's not a good business jiġifieri turan, I mean hekk ma jkunx xi wieħed xux bħali jaħdem għal xejn. Għandna pereżempju fil-voice min jitħallas, imma hekk ma jkunx hemm xi wieħed bħali li għadni fissat fl-antik. Għax there's not enough advertising to keep, per example, a person full-time employed. Kemm iżomm your head above water. Kompetizzjoni, dana mhux jien qed ngħidu, il-gazzetti stampati kollha llum they're struggling. Iktar ma jgħaddi żmien, you can see it, illum min irid imur joqgħod jixtri gazzetta. Bħal mara tiegħi tixtri il-gazzetta kuljum, imma jiġifieri għandek dik il-kompetizzjoni. Lawrence, inti minn barra li kont tikkontribwixxi fit-torċa, fil-ver, eċetera, ktibt ukoll kotba. Żewġ kotba. Urjomna Lawrence ukoll fuq il-monitor il-kotba urjomna. Tittarġa tarahom? Ħalli jarawhom. Dak l-ewwel wieħed tal-qalor it-triq. Sewwa. Da meta ħareġ Lawrence, meta ħareġ da? Għajdlek għax għamilt nota jiena ma tantx għadni niftakar wis. Dak kien ħareġ in 2008. Sewwa. U mbagħad it-tieni wieħed ħareġ in 2022. Urjulna wkoll. Dak kien il-lonċjaħ x'ismu għaw Gonzi, meta ġi Lawrence Gonzi meta ġi l-Awstralja t-tieni wieħed. Għidilna xi ħaġa fuq dan ix-xogħol tiegħek. Dak kien xogħol. Jiena dejjem fil-linja ġurnalista dejjem kont nagħmel intervisti ma' Maltin fl-Awstralja. Nistaqsihom fuq il-ħajja tagħhom, speċjalment fuq l-esperjenzi ta' meta ġew l-Awstralja. Ġeneralment ħafna minnhom by the time they were well off anyway. Imma kont nistaqsihom kif bdew, how they started their business, il-problemi diffiċli meta ġew l-Awstralja u dak iż-żmien kont niktibhom fit-torċa, dawn. U mbagħad xi ħadd qal li ngħata t-torċa stess niftakar il-Mr. Grisci għalli għax ma tagħmilhomx fi ktieb daw xi darba. Anyway, eventually għamilnihom fi ktieb. Imma hekk tinduna il-kotba bil-Malti u bl-Ingliż kont nagħmilhom jien, mhux bl-Ingliż biss, bil-Malti u bl-Ingliż. Issa mbagħad kont għamilt pereżempju kotba għax jien għandi imbarazz kont anki pereżempju noħroġ daw il-kotba il-Maltese Community Directory. Sewwa. Da
Maltese Directory x'kien? Kien jinkludi fih ħafna informazzjoni fuq Malta u fuq l-Awstralja, pereżempju, dak iż-żmien how to apply for a pension, how to apply for fi żmien ta' Fenek Adami u kif jaħdem il-Gvern Malti u insomma, anyway. U dak konna qasmuh l-komunità. Kienu insomma, ma da kollha jiena ġeneralment kont naħdmu. Kienu Maltin oħra li ħarġu kotba pereżempju ħafna ħjar minni, ġifieri, kien hemm Morris Kauki minn Melbourne, naħseb għamiltu intervistanti. He is my mentor dak. I worked with him for a long time. U dak għandu kidba eċċellenti fuq l-immigrazzjoni, ġifieri, ħafna ħjar minn tiegħi. U kien hawn Albert Aġus, u kien hawn ħafna oħrajn, ġifieri. Ġifieri llum hekk tkun taf fuq l-immigrazzjoni m'għandekx bżonn il-Loredi Mek biss, hemm ħafna nies oħra li ma jiena tajt il-kontribuzzjoni li stajtu fil-limiti tiegħi. Lawrence, meta tħares lejk bħala emigrant fil-ġenerazzjoni tiegħek, tara differenza bejn gruppi etniċi differenti, per eżempju semmejt Italjani u l-Griegi fil-bidu tal-intervista, meta tħares lej il-Maltin. Intom tlaqtu meta Malta kienet ta' kolonja Britannika sewwa, taqqas kienet pajjiż indipendenti terġa', daqstikka meta komparata ma' pajjiżi oħrajn minn kienu l-emigranti sejrin lejn l-Awstralja. Tara li kien hemm differenzi jew similaritajiet forsi bejnkom bħala grupp etniku Malti u gruppi etniċi oħrajn? Le, jiena ħanajlek, ma rridx niftaħar, ma jiena ħdimt ma' Department of Ethnic Affairs Australian for a long time u kont coordinator tal-ewwel Migrant Resource Center fl-Awstralja. Ġifieri jiena għandi esperjenza fil-Ethnic Affairs, għandi ħafna tant li ġejt maħtur ambassador for Ethnic Affairs for a long time. Wara li rtirajt, ġifieri, imma ġifieri ħdimt ħafna mal-komunitajiet etniċi fl-Awstralja, imma dak iż-żmien kif għadlek kienu komunitajiet European. Mostly konna iktar il-Griegu Taljani l-iktar li kien hawn, ġifieri, konna il-Maltin konna kważi t-tielet minn dak iż-żmien. Illum hekk inħares tal-Ethnic Affairs, I wouldn't have a clue. Ħafna mill-immigranti għadna kemm esperjenzajna Indian migration to Australia. L-Indjani fl-Awstralja saru it-tieni wara l-Ingliżi. Issa fil-ħajja tiegħi jiena dejjem it-Taljani u l-Griegi kienu l-iktar immigranti fl-Awstralja. Illum abżut l-Indjani. U għandek Filippino, anke fi żmien kien hemm il-Filippino, imma llum għandek ħafna mis-South Africa, mill-Vjetnam, meta spiċċat il-gwerra ġew ħafna mill-Vjetnam. Jiġifieri iktar komplikata ix-xena milli kont fiha jien. Kellna problemi wkoll, jiġifieri mat-Taljan u għall-Grieg u mal-Polish u da problemi, insomma mhux problemi, needs ngħidilhom jien iktar kienu neċessitajiet milli problemi, għax da bil-fors kollok ċertu problemi meta tmur minn pajjiż għal ieħor, ħafna minnhom dawn laqas il-lingwa ma kellhom, mhux bħalna x'aħna konna niddubbaw daqsxejn bl-Ingliż, imma daw Taljani u Griegi u l-oħrajn laqas lingwa ma kellhom. Il-Migrant Resource Center daka mbagħad spreadjaw mal-Awstralja kollha u dak jiena bdejthom l-Awstralja. I traveled all Australia setting up Migrant Resource Center, għamilt ħafna żmien. Anyway,
u ħdimt ma' ħafna ministri, ġifieri, u mhux qed ngħidlek, ġifieri, I was regarded as some kind of an expert on ethnic affairs. Għax kont naħdem mhux qed niftaħar tax, kultant laqas insemmiha. Qed tgħid il-fatti hux. Imma pereżempju jekk niġi Malta jiena u tgħidli is-sitwazzjoni li għandkom Malta bħalissa is totally different to the one I experienced. Għax hekk ġejjin mill-Eritrea, ġejjin mis-Sudan, u ġejjin minn hemm, u ġejjin minn hawn. Jiena qatt ma ħdimt ma' dawk in-nies. Hekk tgħidu mat-Taljani, mal-Griegu, mal-Europeans, ngħidlek nifhimhom u nista' ngħidlek il-problemi li kien ikollhom. Għaliex ma tistax tkun espert f'kollox fid-dinja, hemm il-limiti. Jiġifieri bħala grupp etniku il-Maltin lura fil-ħamsinijiet, fis-sittinijiet. Kif x'differenza kont tara bejnkom u l-gruppi l-oħrajn ħafna minnhom telqu mill-Ewropa bħalkom, x'differenza kont tara bejnkom? Intom il-Taljani, intom u l-Griegi pereżempju. Aħna dejjem konna a very law-abiding, to start with, very law-abiding migrants. Ġifieri ma kienx ikonna problemi mal-awtoritajiet jew hekk kellna good name. U mbagħad at one time, for a long time, aħna konna British subjects. Sewa. Ġifieri meta konna niġu l-Awstralja, konna niġu as a British subject. Sakemm bidluha, u dik bidluha inħabba Malti, you know? Dikka kien hawn każ li kien hawn wieħed hawn u spar nafx min spara xi ħadd. Anyway, u l-ewwel bdew jgħidu British migrant u British u fl-aħħar splodew li dak Malti u għallu Malti x'għandhom x'aqs mal-British u mbagħad dawru għaddi tal-British ma bqajniex British subjects anymore. Anyway, imma jiena ngħid li kellna l-istess problemi li joqtu min jibdel minnaħa l-oħra bil-forsa aħna. Kenna plus jew minus li ħafna minnhom kienu litterati l-Maltin li telqu fil-ħamsinijiet u kienu litterati in both languages. Kemm fil-Malti u kemm fl-Ingliż. Pereżempju kien hemm Taljani, Griegi u fil-Grieg kienu Taljani jaqraw bit-Taljan, aħna l-litterizmu tagħna kien fil-both languages. Ġifier batejna minna dik. Imma mbagħad kellna wkoll ħafna li kellhom conversational English, you know, jifmu ħolqot problema wkoll tax mbagħad il-Maltin ħadna l-fama li nafu bl-Ingliż. U this was a miss, eh? U konna nitilfu ħafna grants bi għadi. Ma kienux jistgħu jifmu, mhux ma jistgħux, imma li inti when you have conversational English, your comprehension is not complete. Allura inti tkun għand it-tabib. U jien kif kont ngħidilhom jien. Għand it-tabib u għand l-avukat u għand ma tistax kun tifhem 50% milli jgħidlek, tifhem 100% għax you're in trouble. Hekk tmur għand is-Social Security u mbagħad kollha kienu jiġu għand xi wieħed bħali da jgħidli it-tabib qalli hekk jew is-Social Security ma jistax ikun qallek hekk. Inti fimtu hekk għaliex ma tlabx interpreter. Jew aħna konna ma nirżon interpreter aħna l-Maltin. Imma batejna wkoll minn dak il-fatt li kellna conversation in English imma ma konniex nifhmu u għadna sal-lum ħafna Maltin u nisħaq jien anke meta nkollimhom li make sure you're understanding li qed jgħidulek tifhem 100%, mhux nofs jew għax jitkellmu daqsxejn diffiċli ma tifhimhomx. Then say, I don't understand, can you explain? Għaliex that's how you start getting into trouble. Lawrence, ma rridx nżommok ħafna, ma xtaqt insaqsik mistoqsija tal-aħħar. Semmejna diversi
attivitajiet anka laqdiet illi kien hemm imwaqfin, attivitajiet ta' festa, eccetera. Mill-esperjenza tiegħek, fejn jidħol il-qasam letterarju Malti? Poeżija, romanzi u x'naf jien. Kien hemm kontribut f'dan is-sens minn kittiba Maltin? Yeah, kien hemm kontribut u nies bħal Frank Zammit, Roderick, il-Ministra nsemma Joe Victor Vella, minnaħa ta' New South Wales, daw kollha they contributed a lot. Fix-xokon Frank Zammit, per eżempju, u anke Roderick in a way u Victor Vella u forse tinħalli xi oħrajn, imma daw kienu anke jagħmlu serati letterari, imma daw inqatgħu ta' you're not talking about the last 10 years, jiġifieri, da żmien m'għadhomx isiru dawn l-affarijiet. Għaliex daw in-nies li qed insemmi kollha waslu naħseb fl-età tiegħi jiena u ma baqalhomx the energy to do what they do u stampaw ħafna kodba wkoll bil-Malti ġifieri. Kien ikollhom readership però kienu jaqraw bil-Maltin. Jiena niddubita, għax jiena ngħidlek anke meta printajna kodba bħal daw ġifieri. Sewwa. Jekk teħles 500 tkun għamilt skoperta. Ġifieri aħseb wara affarijiet letterarji ġifieri. M'hawnx dak l-aċċ fil-fema tiegħi ta' issa hawn minn forsi għal mod ieħor. Lawrence għalfejn taħseb li ma hemmx dan l-aċċ? Għaliex kif għadtek l-ewwel nies inti kellek ħafna nies litterati. Hekk inti ma tafx taqra bl-Ingliż u bil-Malti, missa tmur tixtri ktieb tiegħi. Jiena naħseb dik waħda mir-raġunijiet li kellna ħafna nies illitterati li ġew fil-ħamsinijiet u s-sittinijiet. Mhux totally illiterate, imma mhux li jaqraw lek il-poeżija jew ix-xogħol ta' Victor Vella jew tal-oħrajn, anyway, jew ta' Morris Kauki. Allura mbagħad l-udjenza tonqoslek tonqoslek ħafna. Jiena dik naħseb li hija r-raġuni. Jista' jkun hemm raġunijiet oħra, ma għax jiena mbagħad ħadd ma rid jammetti kif nammetti jien, għax jiena nammetti, għax kull tmur tkellem ix jgħidlek jiena bet 2000 copies u ejja. Imma rrid ngħidlek jiena għaddejt mill-esperjenza jiġifieri. U meta nkunu qed nanalizzaw ir-raġunijiet, we have to be sincere, għax inkella ma naslux konklużjoni tajbin, mhux hekk? Ekku. Lawrence, jiena verament nixtieq nirringrazzjak ta' din il-sija li qattajna flimkien. Naf li stajna qattajna anke iktar għax l-esperjenza tiegħek hija vasta, imma speċi kienet sija intensa li fiha tajtna ħafna informazzjoni anka għal posterità għaliex daw il-filmati li qegħdin nagħmlu se jkunu imtellejn fuq is-siti tagħna tad-Dipartiment fl-Università anka biex nies illi m'għaddewx minn daw l-esperjenzi jkunu jistgħu jifhmu aħjar. Ħalli inwaqqaf ir-recording hawnhekk nirringrazzjak mill-ġdid, Lawrence. Nirringrazzja lilek.